Waqt żjara f'Buġibba l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li t-turiżmu f'Buġibba mhux xi ħaġa tal-passat għaliex din il-lokalità tista' terġa' ssir ċentru tat-turiżmu bix-xogħlijiet meħtieġa. Buġibba u anke l-Kunsill Lokali għandu jkollu rwol iktar proattiv dwar kif imexxi x-xogħol jiġib ix-xogħol lejn Buġibba. Il-Gvern ċentrali għandu rwol kruċjali bla dubju ta' xejn u d-deċiżjonijiet li qed jittieħdu bħalissa min-naħa ta' l-Air Malta min-naħa tal-Gvern fuq l-Air Malta jaffettwaw direttament l-għajxin tan-nies ta' Buġibba, l-għajxin tal-businesses ta' Buġibba. Il-maġġoranza fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar li taħtu taqa' din il-lokalità u li jmexxi Gonzi PN raqdet u ma laħqitx l-standards. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jħares lejn din il-lokalità fir-realtajiet differenti tagħha fejn hemm bżonn li tittieħed azzjoni. Fosthom lejn il-parti storika ta' San Pawl fejn il-popolazzjoni qed tixjieħ, lejn il-komunità kummerċjali f'Buġibba, ix-xemxija li spiċċa abbandonat mill-Kunsill u mingħajr l-infrastruttura meħtieġa, Burmarrat fejn ix-xogħol sar biss dan l-aħħar il-konvenjenzi elettorali u l-qawra fejn jeżistu realtajiet soċjali ġodda. Bit-tmexxija Laburista l-Kunsill Lokali ħajkollu dimensjoni soċjali qawwija x'nemmnu illi f'dan il-kuntest ta' familji ġodda u ta' tipi ġodda ta' familji illi joqogħdu ġewwa il-qawra l-Kunsill Lokali ma jistax jieħu il-backseat. Il-Partit Laburista qed jipproponi fost oħrajn li jitwaqqaf forum permanenti li jiltaqa' mal-entitajiet differenti fi ħdan il-lokalità, inkluż mal-komunità kummerċjali biex jaħdem għal ġid tal-komunità u tar-residenti.